Kif rajna fiż-żewġ taħdidiet ta' qabel, in-natura tar-rivoluzzjoni hija antikristjana, anzi speċifikament antikattolika, iżda l-aktar li tolqtok hija l-infiltrazzjoni tar-rivoluzzjoni fil-Knisja Kattolika, kif seħħet u x'effett qed tħalli din irridu neżaminaw sew. Il-bidu, ir-Rivoluzzjoni Franċiża kienet waħda mdemma li waslet għal persekuzzjoni ħarxa fuq il-Knisja Kattolika. Matul is-seklu 19 u 20 naraw attakki qliel minn elementi rivoluzzjonari fl-Ewropa u fil-kontinent Amerikan, beluf jekk mhux miljun ta' martri, iżda fl-istess waqt naraw proċess ta' infiltrazzjoni ispirat mix-xewqa li l-Knisja tkun parti minn dinja moderna li qed tibda tinbidel b'rata maġla. Ħa nagħtu ftit eżempji żgħar hawnhekk. Fis-seklu 19 kellek attentat fl-Ewropa sabiex jaqgħet il-liberaliżmu li ħareġ mir-Rivoluzzjoni Franċiża jiġi adottat minn ħassieba Kattoliċi li xtaqu jaġġornaw it-tagħlim tal-Knisja. Kellek ħassieba bħala Menar li ppruvaw iżewġu ideat egalitarju u sekularisti tal-Lumiliżmu u liberaliżmu. Bosta drabi kellek ukoll attentati sabiex jiġu miż-żewġin id-dottrina Kattolika flimkien ma' ideat isperati mis-soċjaliżmu. Dan wassal sabiex il-Papiet minn Grigor 16, Piju 9, Iljun 13 u speċjalment San Piju 10 jiġġieldu kontra dawn l-idejat żbaljati. Kellek kundanni fosthom is-sillabu tal-Erjuvi tal-Papa Piju 9 fejn naraw numru ta' kundanni ta' idejat u l-enċiklika Pascendi Dominici Gregis tal-Papa San Piju 10 li kkundannat l-iżbalji ta' dawn l-idejat kif ukoll tal-idejat li jissottomettu t-teoloġija għax-xjenza billi sejħilhom l-ereżija tal-Moderniżmu li hija s-somma jiġu l-ġabra ta' kull ereżija. Aspett ieħor inkwetanti tfaċċa kien dak tal-Amerikaniżmu ispirat mill-idejat Ewropej li semmejna qabel. Dan kien attentat biex jintegraw il-kulturi diversi li kienu jeżistu fl-Istati Uniti mal-prattika u teoloġija Kattolika. Fost dawn kellek ħassieba bħala Isaac Hecker li saħansitra bl-ħsieb tagħhom kellek periklu ta' relattiviżmu u theddida għall-uniċità tal-Kattoliċiżmu. Dan il-kurrent ġie kkundannat mill-Papa Leon 13 fid-dokument Testem Benevolenzja Nostra. Fis-seklu 20 tfaċċa n-Nouvelle Theology u t-Teoloġija tal-Liberazzjoni. Minkejja l-kundanna u l-azzjonijiet tal-Papiet li l-idejat imsemmija komplew jinfirxu, speċjalment f'universitajiet u seminarji fi Franza u l-Ġermanja, fejn tfaċċa moviment tal-bidliet teoloġiċi u liturġiċi, dik li kienet tissejjaħ Nouvelle Theology. Dan il-moviment kien immirat li joħodha kontra dik li kienu jsejħula riġidità imposta minn San Piju 10. Fost dawn kellek teoloġi bħal Henri de Lubac, Pierre Teilhard de Chardin, Hans-Urs von Balthasar, Yves Congar, Karl Rahner, Hans Kung, Edward Schillebeeckx, Marie-Dominique Chenot u saħansitra Joseph Ratzinger. Bosta minnhom daħlu f'kontroversji dwar l-infallibilità papali, l-awtentiċità tar-rakkonti bibliċi, anki saħansitra l-Verġinità ta' Marija. Minkejja li kellek teoloġi bħal Reginald Garrigou Lagrange li l-influwenza ta' dawn it-teoloġi żdiedet mal-konċilju li kombattewha, imma mbagħad l-influwenza ta' dawn it-teoloġi żdiedet mal-Konċilju Vatikan it-Tieni, b'numru minnhom jiffunzjonaw bħala periti ta' dan il-konċilju. Din l-influenza waslet għal form ta' ekumeniżmu jiġħad il-primat tal-fidi Kattolika, relattiviżmu, sfrenat u l-xkezza fit-tagħlim dwar il-moralità tal-Knisja u saħansitra d-domma. Kurrent li mbagħad affettwa ħafna l-proċess rivoluzzjonarji fil-Knisja hija dik tat-teoloġija tal-liberazzjoni, moviment mibni fuq it-tagħlim u ħidma ta' teologi bħal Leonardo Boff, Gustav Gutierrez kif ukoll isfijiet bħal Dom Helder Camara u Pedro Casaldigas. Dan il-moviment jista' jitqies bħala moviment Marxista mlibbes libsa nisranija użat bl-iskuża li postijiet Latin Amerikani jridu jgħaddu minn rivoluzzjoni u minn proċess rivoluzzjonarju mbirka mill-Vanġelu. Saħansitra kellek saċerdoti jingħaqdu mal-gwerilli bħal Camillo Torres Restrepo li miet jitqabad bħala rivoluzzjonarju. Din it-teoloġija kienet ikkundannata sew mill-Papa Ġwan Pawlu II u sew minn Papa Benedittu 16. Però llum donnu qed jiġu aċċettati. Minkejja l-attiviżmu tal-proponenti tal-teoloġija l-Amerika Latina tilfed komunitajiet sħaħ ta' Kattoliċi li ħassew li mhux qed isibu l-Evanġelu fija. Dan l-aħħar il-loġika tal-infiltrazzjoni qed tinħass aktar fil-laħam il-ħaj fil-Knisja meta ġew tadotta tradizzjonijiet tribali
u drawwiet bħalma rajna fis-Sinodu tal-Amazzonja bixbijat tal-Paċamama kif ukoll pożizzjonijiet ambigwi u saħansitra li jmorru kontra l-moralità Kattolika f'tagħlim rigward koppji u atti sesswali ta' nies tal-istess sess. Fl-episodju li jmiss se nitkellmu fuq il-kontrarevoluzzjoni, u kif din isservi ta' antidotu ta' dan kollu.